20 ta' Novembru, il-Festa ta' Kristu Re, nilqakom għal din il-quddiesa mmexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna mill-Kappella tal-Università. Fl-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Qegħdin niċċelebraw il-festa tas-Sultan tagħna. Is-Sultan tagħna huwa ikkundannat imsallab. Ikkundannat imsallab li kapaċi joffrilek mhux biss iwiedek, imma iħadnek fil-ġenna. Aħna nirċievu ħafna wedijiet fil-ħajja tagħna. Illum inqimu s-Sultan li dak li jgħid jagħmlu. Mhux bħalna, ħafna drabi il-kelma tkun sabiħa fuq fomna, imma qalbna tkun imbeda minnu minn xulxin. Fil-bidu tal-Quddiesa nixtieq nagħmel qatt ta' ringrazzjament speċjali. Il-bieraħ kelli żjara ta' Isqof Ortodoss mill-Indja, mill-Malankara Syrian Orthodox Church, li irregalari dan il-kalċi u din il-patena. U jina wettu li nużom illum fil-festa ta' Kristu Re. I would like to thank His Eminence Dr. Kyriakos Theophilosophy from the Malankara Syrian Orthodox Church for the gift of the chalice and the paten we are used. And this is an ecumenical sign of fraternity. U aħna nitolbu wkoll bl-interċessjoni ta' Sitna Marija biex ikun hemm maqda bejnietna l-insara. Fil-bidu tal-Quddiesa jew nitolbu maħfra l-Alla ta' dnubietna kollha. Ta' kemm il-darba l-wedid tagħna kienu firħa, ta' kemm inqasna minnhom. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Jeħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewiet
u paċi fl-art li l-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuġie, irrodu lek ħajra l-glorja kbira tiegħek. U li Alla sultan tas-sema, Alla missie li tista' kollox, mulej iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-missier. Int li tneħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħid nubiet tad-dinja il-qatt tal-btana. Int li qiegħed fuq l-lemin tal-missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-oli Ġesu Kristu, mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox int trid tiġġedded kollox f'ibnek il-Għażiż, is-Sultan tal-ħolqien kollu. Fit-tiba tiegħek atina lil ħlejjaq kollha meħlusa mill-jasar ta' dnub, jaqdu lill-kobor tiegħek u jfaħruk għal dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla, u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qarrib mit-tieni ktieb ta' Samwel. F'dak iż-żmien, it-tribujiet kollha ta' Iżrael ġew għand David f'Hebron u qalulu: Arana, għażmek u laħmek aħna. Fl-imoddi meta Sawl kien sultan fuqna, kontent li kont toħroġ lill-Iżrael għall-gwerra u ġġibhom lura. U l-mulej qallek: Inta tistira l-poplu tiegħi u tkun prinċep fuq Iżrael. U x-xjuħ kollha ta' Iżrael ġew għand is-sultan f'Hebron u s-sultan David għamel patt magħhom f'Hebron quddiem il-mulej. U lil David dilkuh sultan fuq Iżrael. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr lill-Alla. Salm responsorjali. Sejrin ferħana f'dar il-mulej. Sejrin ferħana f'dar il-mulej. Fraħt meta qaluli, sejrin f'dar il-mulej. Diġà qegħdin riġlejna fi bwiebek Ġerusalem. Flimkien? Sejrin ferħana f'dar il-mulej. Ġerusalem, mibnija bħal belt, maquda ħaġa waħda. Leha tribujiet jitilgħu, tribujiet tal-mulej. Flimkien? Sejrin ferħana f'dar il-mulej. Biex skont il-liġi ta' Iżrael ifaħru isem il-mulej, għax hemm twaqfu it-tronijiet tal-ħaq, it-tronijiet tad-dar ta' David. Flimkien, sejrin ferħana f'dar il-mulej. Qari mill-litra ta' San Pawlu Apostlu lil Kolossin. Ħuti, roddu ħaj lill-missier li jagħmilkom deni li tissieħbu fil-wirt tal-qaddisin fis-saltna tad-dawl. U ħelisna mill-ħakma ta' dlam u daħħalna fis-saltna ta' ibnu l-maħbub li bih għandna l-fidwa, il-maħfra tad-nubiet. U xbija ta' Alla li ma jidirx, il-kbir fost il-ħlejjaq kollha, għax fih kien maħluq kollox, fis-sema u fl-art, dak kollu li jidher u dak kollu li ma jidirx, troni u ħakmiet, prinċipati u setat. Kollox bih u għalih kien maħluq u li hu qabel kollox u kollox fih qiegħed iżomm. U r-ras tal-ġisem li hu l-Knisja u li hu l-bidu, il-kbir li qam mill-imwiet sabiex ikun l-ewwel f'kollox. Hekk Alla oġbu li tammar fih il-milja kollha. Bih Alla oġbu jerġa' jħabbeb kollox miegħu bid-demm tiegħu imxerred fuq is-salib, ġib islim permezz tiegħu fis-sema u fl-ard. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr lill-Alla. Alleluia, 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 alleluia.
nibierek minn ġej fisem il-mulej. Imbierka s-saltna li ġejja ta' David missierna. Alleluia, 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 alleluia. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien wara li salbu lil Ġesu, il-poplu waqaf hemm iħares. Waqt il-kapijiet bdew jiddieħku b'Ġesu jgħidu salva lill-oħrajn, ħajsalva lilu nnifsu jekk dan hu l-Messija, il-Maħtur ta' Alla. Is-soldati wkoll bdew jgħadduh biżmien u resqu lejh, newlulu mbit qares u qalulu jekk inti s-sultan tal-Lut, salva lilek innifsek. Fuq rasu kien hemm ukoll kitba li kienet tgħid dan huwa s-sultan tal-Lut. Wieħed mill-ħatjin li kienu msalbin miegħu beda jgħajru u jgħidlu: Int m'intix il-Messija, salva lilek innifsek u lilna. Imma qabeż ieħor ċanfru u qallu: Anqas minn Alla int ma tibża, int li qiegħed taħt l-istess kundanna, tagħna hija ġusta tassew għax qegħdin nieħdu li ħaqna ta' kull ma għamilna, imma dan m'għamel xejn ħażin. Imbagħad qal Ġesu: Ftakar fija meta tidħol fis-saltna tiegħek. U Ġesu wieġbu: tassew ngħidlek, illum tkun fil-ġenna miegħi. Din il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek. Fir-rakkont tal-Vanġelu ta' San Luqa li għadna kemm smajna, ix-xena tal-ġimgħa l-kbira li hija mnaqxa fil-qalb tagħna, Ġesu jissemma bħala sultan 3 darbiet. Huma s-soldati dawk li qed jesegwixxu l-kundanna tiegħu għall-mewt li jinkuh bil-kundanna tiegħu. Jekk inti s-sultan tal-Lut, salva lilek innifsek. San Luqa jfakkarna li fuq l-għoda tas-salib kien hemm miktub dak li bil-Latin kienu jgħidulu titulus, ir-raġuni għaliex li kundannat kien imsallab. U fuq rasu kien hemm il-kitba li kienet tajt dan huwa is-sultan tal-Lut. Imma hemm persuna oħra ikkundannata ma' Ġesu. Il-Vanġelu stess jgħidilna li kienu żewġ ħallelin. Wieħed minnhom jinkir il-Ġesu, jisfidah, salva lilek innifsek u lilna. Imma l-ieħor li aħna nsejħulu il-ħallil it-tajjeb u li tradizzjoni tgħidilna kien ismu Diżma. Lil Ġesu jagħmilu din it-talba. Ġesu, ftakar fija meta tidħol fis-saltna tiegħek. Għalkemm Ġesu qiegħed jgħum fl-umiljazzjoni, fid-tbatija, fil-kundanna, isib fl-aħħar mumenti ta' ħajtu xi ħadd li jiddefendih u jgħaddi fuqu ġudizzju ta' vera. Tagħna il-kundanna tagħna jgħid il-ħallil it-tajjeb hija ġusta, tassew. Għax qegħdin nieħdu li ħaqna ta' kull ma għamilna. Imma dan m'għamel xejn ħażin. U dan il-mument ftit qabel imut Ġesu li tiġi ddikjarata is-sentenza vera fuq.
dan m'għamel xejn ħażin. Imma imur li lem dan li kundannat li jsir l-imħallef veru ta' Ġesu. Isir ukoll tal-lab mimli fidi u tama f'Ġesu. Ma jinkiex, ma jindirizzax bit-tikli ta' Messija l-Maħtur ta' Alla, Sultan tal-Lut. Le, sempliċement bismu, Ġesu. Ftakar fija, meta tidħol fis-saltna tiegħek. Din hija qatt ta' fidi kbira u qatt ta' tama fil-qawwa ta' Ġesu. U biex temmen fil-qawwa ta' Ġesu meta taraħ ħdejk se jifga bil-proċess kiefer tat-tislib għaliex l-imsallab kien imut f'gat għax ma jistax jieħu iżjed nifs. U inti temmen li dan ir-raġel li kkundannat miegħek, dan il-moribond, eri mingħajr l-ebda sinjal ta' saltna ta' din id-dinja. L-unika kuruna li kellu kienet dik tax-xewk. Inti titolbu l-ġenna, is-saltna tiegħu. U Ġesu jagħti risposta lil-inna tagħmlilna kuraġġ. Tassew ngħidlek, illum tkun fil-ġenna miegħi. Dan huwa s-sultan tagħna. Ma biex nifmu xi tfisser għalina din il-kelma llum, iridu nifmu wkoll it-tentazzjonijiet li bih diversi kategoriji ta' nies li jsemmew fil-Vanġelu tal-lum ittentaw u sfidaw il-Ġesu. Salva lil ħaddieħor, ħajsalva lilu nnifsu. Salvajt il-ħaddieħor, salva lilek innifsek u lilna. Kemm il-kapijiet kif ukoll is-soldati, il-ħalliel sieħbu jisfidaw il-Ġesu biex jisalva lilu nnifsu. Pratikament biex jinżel minn fuq is-salib. U aħna niftakru fil-kelma tiegħu min jitlef ħajtu jsiba, jisalva. Min jaħseb li se jsalvu ħajtu jitlifa ma jibqax jgħixha. Għaliex li salva ħajtek hija li inti tibqa' maddas fik innifsek, medi bik innifsek u ma tintelaqx fl-avventura tal-imħabba li tfisser tinsa lilek innifsek. B'xi mod titlef ħajtek. Tiddeċidi li ma ssalvax lilek innifsek, il-pjanijiet tiegħek, l-idejat tiegħek. Imma li titlef dak li minn għalik huwa tiegħek u ssibu fit-tannieqa tal-imħabba u tar-relazzjonijiet umani. Min hu miżżewweġ jew iħobb persuna oħra, jifhimni kemm trid tinża minnek innifsek biex tgħix flimkien. Kemm trid titlef ħajtek biex issalva. Għax ormai ħajtek hija l-imħabba tar-relazzjoni li għażilt. Ma meta nippruvaw aħna ninżlu minn fuq is-salib tal-imħabba, x'se nsibu? Solitudni u lilna nfusna biss. U Ġesu li kien jaf li din kienet irrieda jibsa tal-missier l-isfida jismaħħa u jibqa' hemm. Jiena llum irid insellem tant nies anonimi li għamlu bħal m'għamel Ġesu bl-għajnuna tiegħu.
jiddeċidu ma jinżlux minn fuq is-salib tar-responsabiltajiet tagħhom, tal-imħabbiet tagħhom, tal-familji li qed irabbu, tal-professjonijiet li bihom qed jaqdu lis-soċjetà. U nitolbu biex is-sultan tagħna jiġej fisem il-mulej jallimna x'jiġifieri s-saltan bl-imħabba u fl-imħabba. Ejjew inġeddu il-fidi tagħna dan is-sultan imsallab, dan is-sultan tal-imħabba. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'Mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla min Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natru waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mismewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U għal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina bata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh. U fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kolba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier. U għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben. Li hu meqjum mweġġa fl-imkien mal-missier u mal-liben u li tkellem f'hom il-profeti. U fi knisja waħda qaddisa, kattolika, apostolika, nistqarma mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ejjew irresqu t-talb tagħna bl-istess fidi u bl-istess tama tal-ħallil it-tajjeb. Lil Ġesu jitolbu jiftakar fih fis-saltna tiegħu. Għan-nies madwar id-dinja li qed jissagrifikaw il-ħin u r-riżorsi tagħhom għall benesseri tal-oħrajn. Għatihom kuraġġ u motivazzjoni biex ikomplu jagħmlu dan u ħeġġeġ l-oħrajn biex segwu l-eżempju tagħhom. Għal dan nixtieq nitlob. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk kollha li jorganizzaw l-affarijiet li jipprovdu formazzjoni għan-nies u għal dawk li jgwidaw lill-oħrajn biex ikollhom widnejn li jisimgħu tas-sew. Għatihom l-erf li għandhom bżonn biex ikunu pilastri ta' appoġġ għall-oħrajn. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ejna mulej biex nikbru iżjed fl-empatija lejn ħaddieħor, speċjalment dawk li ma naqblux magħhom, biex inkunu nistgħu ngħinu l-bżonnijiet tagħhom, nuru mħabba lejhom u nifhmu il-problemi u l-batijiet tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej, ejna biex nżommu l-imħabba u l-verità fiċ-ċentru ta' ħajjitna, biex inħarsu u nittrattaw lil kulħadd anke li min iweġġana jew ma' min ma naqblux, b'imħabba fil-waqt li nogħżu l-verità. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk li jħossuhom minsin mill-oħrajn biex isibu fik il-faraġġ u biex isibu nies li jistgħu jkunu eżempju tal-imħabba kbira tiegħek. Għal dan nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex tatina kuraġġ, tama, ġenerożità fis-saltna tiegħek u xenqa kbira li aħna nkunu parti minna u li nilqgħuk bħala s-sultan tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Ħsibietna ndawru lejl artar u naraw is-sagrifiċċju tas-salib f'dal-mument
għalina l-kol biex fuqek tieħu d-dor ta' kull jum mulej fidejk innati ħajti lilek mulej fidejk ma dal-ħobb sul-inbit mulej fidejk għawni rrida tijek fuq dan l-artar għawni mulej għawni Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. jilqa l-mulejn li dejk is-sagrifiċċju għat-tifir glorja tal-ismu għal-ħtiġijiet tagħna tal-Knisja għazza kollha tiegħu. Se nofrulek mulej is-sagrifiċċju li bih ibnek reġa' ħabbeb il-bnedmin miegħek. Fiċ-ċokuntana nitolbuk biex l-istess ibnek jagħti lill-ġnus kollha il-grazzja tal-għaqda u sliem u li jgħixu jissaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħu lejn il-mulej. Niżuħaj il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr. Inti konsagrajt lil-ibnek il-waħdini Ġesu Kristu Sidna, assis għal dejjem u sultan tal-ħolqien kollu. Biex itemm il-misteru tal-fidwa tal-bnedmin, billi joffri lilu nnifsu fuq l-artal tas-salib bħala vittma safja u taslim. U wara li jkun ġab il-ħlejjaq kollha taħt il-ħakma tiegħu, jagħti lilek is-saltna fuq kollox u għal dejjem. Saltna ta' verità u ħajja. Saltna ta' qdusija u grazzja. Saltna ta' ġustizzja, imħabba u sliem. Għalhekk mal-anġlu mal-arkanġli, mat-troni, mad-dominazzjonijiet, maqtejja kollha tal-eżerċiti tas-sema. Intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 u li Alla tal-eżerċiti. Ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli tas-smewit. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-għoli tas-smewit. Qaddis tas-sewint mulej. Inti lajn ta' kull tusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati, ħal-ħobs, ratti l-ħajr qasam, tali d-disċipli tiegħu qal, ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi, reġarat il-ħajr. Tali d-disċipli tiegħu qal, ħudu u ixorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dawnu l-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt, inxandru il-qawmi, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Inħabru l-mewt, inxandru il-qawmi, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu.
Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajr għax oġbok tilqana hawn qudiemek biex naduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħolli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom qudiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Appostli, ma' San Tumas More u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismu wieħed jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum. Aħfrinna l-nubietna bħalma nafru li minnu ħati għalina. La daħalniex fil-tiġrib, iżda eħlisna mid-den. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja. Mulej Ġesu Kristu li għat l-apostli tiegħek. Inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn tnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li jien trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla, li tneħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħid nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-Missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem għaddis tiegħek eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda l-ħnina tiegħek tkun għalli għal-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf Talla, danu li neħid nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda biss kelma waħda u ruħi tkun ifeha. Ressaqni aktar lejk, idejja żomm f'idejk, din ħajti rrid nagħtik
mill-ġdid għax naraf li jint l-aqwa ħabib qalbi mxen għalik li nammar dejk mill-qrib lilek bis-sirrit lilek bis-infittex għajni naraf li jintrib tijaj lilek bis-sirrit lilek bis-infittex sens ta' ħajti kollha jinsab fik is-sens ta' ħajti kollha jinsab fik ribtiek mill-viċin irrid li ngħix kull ħin biex nisma' kentek li tmexxini u l-ħoss tal-eħnek li urini li fik it-triq insib ressaqni lejk mill-ġdid lilek bis-sirrit lilek bis-infittex għajni naraf li jintrib tijaj lilek bis-sirrit lilek bis-infittex is-sens ta' ħajti kollha jinsab fik is-sens ta' ħajti kollha jinsab fik is-sens ta' ħajti kollha jinsab fik lilek bis-sirrit lilek bis-sirrit warajk biss irrid nimxi lilek biss irrid infittex u lilek biss irrid nagħti nitolbu. Tqarbinna mulej blikel tal-ħajja ta' dejjem. Nitolbuk li bħalma u ġieħ kbir tagħna li nħarsu l-ordnijiet ta' Kristu, is-Sultan tal-ħolqien kollu, hekk ukoll ngħixu miegħu għal dejjem fis-saltna tiegħu tas-sema. U li għajxu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Ir-rottu ħajja Kristus vincit, Kristus regnat, Kristus imperat, Kristus vincit, Kristus regnat.
il-quddiesa fil-festa ta' Kristu Re. Infakrukom li lejla l-Arċisqof se jmexxi t-talba tal-Asar u l-Barka Sakramentali fil-Konkatedral ta' San Ġwan fil-5 ta' filgħaxija. Nixtiequ nistidnukom ukoll għall-quddiesa tal-ħamis li ġej fl-24 ta' Novembru fil-Konkatedral ta' San Ġwan. Dakinhar l-Arċisqof Charles Cicluna jala 10 snin minn ġie konsagrat isqof. Il-quddiesa tibda f'6:30 ta' filgħaxija. Grazzi tal-li naqabtu magħna għal dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb.